Il-passiġġieri li jaqtaw l-irħas biljett tal-ajru mal-linja nazzjonali ġdida tal-ajru li se tibda topera minn pajjiżna mis-sena d-dieħla se jkollhom iħallsu sabiex ikun jistgħu itellgħu hand luggage ta' 10 kilogrammi magħhom fuq l-ajruplan. Da meta bħalissa mal-Air Malta wieħed jista' jieħu hand luggage kif ukoll basket żgħir mingħajr ebda ħlas addizzjonali. Iżda issa meta tibda topera l-linja nazzjonali ġdida KM Malta Airlines minn Marzu li ġej, persuna se tkun tista' tella magħha biss basket żgħir sakemm ma tħallasx ħlas addizzjonali biex kun tista' tieħu hand luggage ta' 10 kilogrammi. Din il-proċedura hija differenti minn kif kienet taħdem l-Air Malta u allura din id-deċiżjoni għajmet bosta reazzjonijiet negattivi mill-pubbliku ġenerali hekk kif il-linja nazzjonali tal-ajru ta' pajjiżna minn dejjem offrit is-servizz ta' hand luggage b'xejn ma' kull biljett tas-safar. Minn Marzu li ġej mill-erba' tariffi ekonomiċi disponibbli mal-linja tal-ajru ġdida KM Malta Airlines huma biss iż-żewġ għażliet bi prezz ogħla dawk Economy Plus u Economy Flex li jinkludu hand luggage ta' 10 kilogrammi. F'Ottubru li għadda l-Prim Ministru Robert Abela flimkien mal-Ministru Clyde Caruana kienu ħabbru li kienu se jgħalqu l-Air Malta wara li l-Gvern fallija. U issa bdejna naraw l-ewwel effetti ta' din id-deċiżjoni.